Il-Partit Nazzjonalista kien strumentali għal kisbiet ta' ħarsien ambjentali u għal pjan ta' żvilupp sostenibilità f'Santa Luċija. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien akkumpanjat minn Martu Meri fil-gazin tal-Partit Nazzjonalista f'Santa Luċija. Felu il-25 sena mit-twaqqif ta' dan il-gazin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma wkoll il-fatt kemm hu kruċjali li dawk li jħobbu lokalità ifittxu l-interess waħdini tal-lokalità u li l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista f'kull ambitu se tissokta fuq il-prinċipji li jħaġnu l-interessi tar-residenti u tal-lokalità. Bernard Grech spjega kif il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jkompli jsaħħaħ il-ħidma fil-lokalitajiet. Dan wara l-Gvern ta' Robert Abela naqqar mis-saħħa tal-Kunsilli Lokali matul dawn l-aħħar snin. Tnaqqir li pajjiżna ra riperkussjonijiet tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar xhur jispjega l-importanza li l-Kunsilli Lokali jerġgħu jieħdu lura s-saħħa li xi darba kellhom. Bernard Grech enfasizza wkoll l-importanza li l-politika ssir bid-dialogu man-nies sabiex ikun mifhum il-bżonnijiet li jeħtieġu l-lokalitajiet ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li appella sabiex kull persuna li għandha dritt tal-vot toħroġ tivvota fl-elezzjoni fit-8 ta' Ġunju li ġej, appuntament elettorali li huwa importanti ferm għall poplu Malti Wawċi. Fit-tmiem l-attività nkixfet plakka l-okkażjoni mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-President tal-Kumitat Sezzjonali Partit Nazzjonalista ta' Santa Luċija li jimxi Barras. Preżenti għal din l-attività kien hemm fost l-oħrajn l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-eks Perici Kalaxxone, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, deputati nazzjonalisti, kunsilliera u membri tal-Kumitat u kandidati għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali.